Mela darba kon naħdem ximkien. Ma nistax ngħidu. Jisom komprometenti nara. Taf kemm għandi jien stejja tal-imbosis. U kien hemm xi ħadd li xtaqt tindaħlu jaħdem magħna. Da xi ħadd li xtaqt tinħadmu jaħdem magħna, bdejt tipo immexxih biex nara kif irrid jagħmel sewwa. U da naf li kellu l-intervju ma dan il-boss. U għatlu kif tlesti ċempilli? U da ċempilli? U għall-isma ġeri kekku, sa dak it-tani jena kont qiegħed fit-toilet ta' dal-post li kont naħdem jiena. Tajjeb, u jena qiegħed hemmhekk bil-mobile. Eħe! Tajjeb, tajjeb, għallek hekk naħseb ġewwa. Issa jitolbu hekk. U għet najdlu eżatt xirrit jgħamil, kemm irid jitolbu paga u biex ma jgħidlu xi jivaldek il-biċċa tax-xogħol ma jgħidlu dan-dan-dan. Qed ngħidlu l-qoħob kollha bil-Malti jekk nista' ngħidha dalħin, tajjeb. Nisma t-toilet taħdeja jiflexja, joħroġ u jkun il-boss. Dik karta ħamra diretta, sospiż għal tliet logħbiet tiġi. U x'qalli? Infem. Alright. Alright, alright. Antipatija. Għara kif tħossok dak il-ħin? Zero. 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 Kun trid l-art tibbel. Zero. Zero. Ħsen tidejja xalt il-blower u għad nixruttom emmek. Mxej, mxej. Staqt illi jinfetaħ il-madum u jibbil tiblan it-torba. Tiblan it-torba. Kera. Kera. Uwija. Uwija. Kollox irid ikun, jien qed ngħid. U mbagħad minn hemm l-ma taħjan ikun jien il-boss. U minn hemm li hemm ħares xluri. Mela l-istorja.